Meta fl-ewwel laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-PAC għal din il-leġislatura saret diskussjoni dwar it-temi li għandu jibda jiddiskuti dan il-Kumitat, in-naħa tal-Gvern stqarret li m'għandha ebda diffikultà biex tkompli tiddiskuti ir-rapport An Investigation of Matters Relating to the Contracts Awarded to Electrogas Malta Limited by Eni Malta Corporation. Madankollu il-membri fisem il-Gvern stqarrew ukoll li ma jistax jerġa' jkun hemm sitwazzjoni fejn il-Kumitat jiddiskuti bis-suġġett wieħed. Anke l-Awditur Ġenerali Charles De Guara esprima fl-istess kumitat li ħsieb l-uffiċċju tiegħu qed jagħmel ħafna xogħol li mhux jiġi diskuss mill-kumitat. Ħanejda b'sens ta' ġustizzja anke m'għandistana. Ħriġna mijiet ta' audits mijiet fuq entitajiet differenti. U qatt ma ġew diskussi hawnhekk għax ovvjament jifokus kif fuq affarijiet oħra. Aħna qegħdin hawn biex nagħtu servizz dan il-kumitat, qegħdin hawn biex nitukom servizz. U anka nixtiequ kull meta tkunu se tibdew audit ġdida, suġġett ġdid, jiġi audit team min ikun involut u tikom presentation, issa jekk tridu presentation verbali, jekk tridu presentation, kif tridu intom, PowerPoint, kif tixtiequ intom. Biex nistiq nenfasizza aħna qegħdin hawn għas-servizz tagħkom. Dwar is-suġġett tal-Electrogas kemm qbil li x-xogħol li l-Kumitat għamel fuq dan ir-rapport fil-leġislatura li għaddiet għandu jittieħed bħala wieħed li diġà sar u sir referenza lejn il-minuti u d-dokumenti li kienu ppreżentati f'kumitat dwar l-istess suġġett fil-leġislatura li għaddiet. L-istess għandu jkun fil-każ dwar ix-xhieda. In-naħa tal-Gvern saħqet kemm il-darba li l-Kumitat irid jimxi b'effiċjenza anke il-Gvern għandu suġġetti importanti xi jtella fuq l-aġenda fosthom rapport tal-Awditur Ġenerali nnifsu dwar il-faqar bit-tema A Review of Implementation of Sustainable Development Goal 1 Malta's Efforts at Alleviating Poverty. Il-membri tal-oppożizzjoni saħqu li huwa wkoll lan tagħhom li l-Kumitat jimxi b'effiċjenza għalkemm għadu lura milli jieħdu mpenn fuq sa meta jixtuqu jlestu d-diskussjoni dwar l-Electrogas. Fid-dawl ta' dan il-membri tal-Gvern saħqu li m'għandhomx diffikultà biex jiddiskutu l-ebda suġġett iżda se jassiguraw li l-Kumitat jimxi b'mod effiċjenti. Il-membri tal-Gvern fuq dan il-Kumitat huma deputati Andy Ellul, Glenn Bedingfield, Clayton Bartolo u Alex Muscat.